Fil-Partit Nazzjonalista teżisti frustrazzjoni kbira kif Adrian Delia naqas milli jżomm mad-data mwiegħda biex issir xi ħaġa dwar ir-riforma li għandu jipproponi l-eks Ministru Nazzjonalista Louis Galea. Is-Sunday Times irrappurtat dwar il-frustrazzjoni fil-Partit Nazzjonalista għaliex inkisret wegħda kif suppost sal-aħħar tax-xahar li għadda kellu jitlaqqa l-Kunsill Ġenerali u jiddeċiedi dwar dak propost fir-riforma. It-Times qalet li s'issa l-Partit Nazzjonalista għadu ma fissax data ta' meta se jlaqqa l-ogħla organu tiegħu biex jiddeċiedi fuq dak li wiegħed li se jagħmel Delia. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalu lill-Gazzetta The Sunday Times li l-unika forum li fih ġew diskussi l-proposti ta' Louis Galea kien biss fil-grupp parlamentari. Dan anke jekk il-proposti kellhom jiġu diskussa wkoll fl-eżekuttiv u fl-amministrattiv tal-partit. Mat-Times Adrian Delia defenda ruħu u qal li oriġinarjament ir-riforma li qabad lil Louis Galea jagħmillu kienet mistennija tieħu sena u issa wieħed il-riforma se titlesta sal-aħħar ta' Marzu. Iżda fil-Kunsill Ġenerali straordinarju li sar f'Diċembru illi għadda kontra n-norma, il-Kunsill kien ġie aġġornat għal Jannar biex suppost jiddiskuti l-emendi għat-tibdil fl-Istatut tal-Partit Nazzjonalista. F'mozzjoni li kien ippreżenta s-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley f'dak il-Kunsill Ġenerali kien hemm miktub b'mod ċar li deċiżjoni finali fuq ir-riformi ta' Louis Galea kellhom jittieħdu sal-aħħar ta' Jannar illi għadda. Is-sajf illi għadda kien ieħor jaħna għal Partit Nazzjonalista bil-fazzjoni tal-eks kap Simon Busuttil tipprova tagħmel minn kollox biex ittajjar ras Delia wara żewġ telfiet elettorali li sofra il-Partit Nazzjonalista f'Mejju, jiġifieri l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u dik tal-Kunsilli Lokali. Biex jipprova jintoġob mal-fazzjoni ta' Busuttil u jżomm postu Delia wieħed illi issir riforma iżda it-Times irrapportat li l-kap Nazzjonalista kiser anki dik il-wegħda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.